Ġurnata oħra ta' gradwazzjonijiet, 13 waħda minn 24 li se jkun hemm din is-sena fejn se jgradwaw aktar minn 3400 student. L-erba kien imiss lil dawk li temmew l-istudji fil-Fakultà tal-Liġi, tat-Teoloġija u tal-School of Performing Arts. F'żewġ ċerimonji separati fl-Università l-Antika fil-Belt iggradwaw total ta' 212 student. Net News mar il-Belt fejn tkellem ukoll ma' studenta li għadha kemm temmet l-istudji tagħha fil-liġi. Feeling surreali ħafna, 7 snin ta' ħidma jilħu l-qofol tagħhom illum u naħseb kulħadd kuntent immens li wasalna saw grazzi għal rabatana u l-bibtana. Fid-diskors li għamel id-deputat u avukat Mario De Marco qal li l-avukat il-ġodda li tentazzjoni li wieħed jistinka l-flus kbira u l-opportunitajiet huma hemm iżda fl-aħħar mill-aħħar il-imġiba tal-bniedem li tiddefinixxi x'inhu. Minnaħat tiegħu l-avukat Tonio Borġ tkellem kemm bħala lecturer kif ukoll bħala student kif igradwa PhD fil-liġi wkoll u għamel diskors fejn ikkundanna n-nuqqas tal-ħarsin tal-liġi li darba f'sena jsir dibattitu parlamentari dwar l-operat u x-xogħol tal-Università. Net News jawgura lil gradwati kollha fosthom il-kollegi tagħna fil-Kamra tal-Aħbarijiet Mario Frendo u Darin Karabot.